فارتنا في مكين مولاي كلمتك مقصر فالبواد دليلنا بالجسم ابنك هاي فين المهابة فين الميلادة امتى مريم تولي امين تشفي Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Il-Knisja komplet tikber u tiżdied bil-qawwa tal-Ispiritu Santu waqt li bħal apostli aħna ngħidulu għand min immorru mulej fil-Vanġelu tal-lum int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-Quddisa b'suffraġġju ta' Simon Galja nitolbu maħfra mid-dubiet tagħna. Int salvazzjoni għal min jittama fik mulej ħnina. Inti tama għal min imut fidejk Kristu ħnina. Intlena tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Ħenna li Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla bl-ilma tal-Magħmudija intajt ħajja ġdida għal dawk li jemnu fik. Żomm taħt il-ħarsin tiegħek lil dawk li twildu mill-ġdid fi Kristu biex joħorġu rebbieħa fuq kull ħażen u jibqgħu fidili fil-grazzja u l-barka tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-Knisja kienet dejjem tikber u tiżdied fl-att bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-Knisja kienet fi slim fil-Ludija u l-Galilija u s-Samarja kollha. Kienet dejjem tikber u timxi l-quddiem bil-biża' tal-mulej u tiżdied fl-att bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu. Ġara li Pietru u għajdur dawk l-inħawi kollha niżel ukoll għand il-qaddisin li kienu joqogħdu l-idda. Hemmhekk sab raġel mifluġ jismu Enea li kien ilu 8 snin mixħud fis-sodda. Pietru qallu: Enea, Ġesu Kristu ifejkek, qum u ifrex is-sodda inti stess. U dak minnu fih kam. In-nies kollha li kienu joqogħdu fl-idda u f'Saron rawh u daru lejn il-mulej. F'Ġaffa kien hemm waħda mid-dixxiepli jisimha Tabita, isem li jfisser għażiela. Kienet mara tagħmel ħafna opri ta' karità u emejjel tajba. Ħabat li f'dawk il-ġranet mardet u mietet. Keffnuha u keduha fil-kamra ta' fuq. Bil-lidda tiġi krib Ġaffa, id-dixxiepli meta semgħu li Pietru kien hemm, batulu żewġ irġiel jitolbuh u jgħidulu: Iddumx ma tiġi sa'anna. Minnu fih Pietru kam u telaq magħhom. Kif wasal tellowh fil-kamra ta' fuq u r-romol kollha daru miegħu jibku u juruh lill-biesi u l-imnatar li kienet għamlitilhom Tabita meta kienet għadha magħhom. Pietru bat il-kulħadd il-barra u niżel arkub teħ jitlob. Imbagħad dar lejn il-katavru u qal: Tabita qum. Ifetħet għajnejja u mallirat il-Pietru qamet bil-keda. Pietru ta' idu u qajjima. Sejjaħ imbagħad il-qaddisin u r-romol u tajilhom ħajja. Ġaffa kollha saret taf b'dan u ħafna emnu fil-mulej. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu fl-imkien: x'in rott il-mulej għal ġid kollu li jagħmel miegħi?
x'inrott il-mulej għal-ġid kollu li jagħmel miegħi, nolli kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. X'inrott il-mulej għal-ġid kollu li jagħmel miegħi, intemm lill-mulej il-wedit tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu, għażiża f'għajnejn il-mulej hija l-mewt tal-ħbieb tiegħu. Iva mulej, jien qaddejtijek bin il-qaddejja tiegħek. Int ħallejt li l-irbit tiegħi li lek noffri sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr u isem il-mulej insejjaħ. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Il-mulej ma'kom, qarim il-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien ħafna mid-dixxipli ta' Ġesu meta semuh jitkellem fuq il-ħobs tal-ħajja qalu: Ibeż dal-kliem, min jiflaħ jisimgħu? Ġesu intebaħ waħdu li d-dixxipli tiegħu kienu qegħdin igergru fuq hekk u qalilhom: dal-kliem qed ifixkilkom. Mela xtejdu kieku kelkom taraw il-bniedem tiela fejn kien qabel. U l-ispirtu li jagħti l-ħajja, il-ġisem ma jiswal xejn. Il-kliem li jien għedtilkom huwa spirtu u ħajja. Iżda hemm xi wħud fostkom li ma jemnux. Għaliex Ġesu kien jafsa mill-bidu min kienu dawk li ma jemnux u min kellu jkun dak li jitradih. U s-sokta jgħidilhom: kien għalhekk li jnettilkom li ħadd ma jista' jiġi għand il-Missier jekk ma jagħtihx li jiġi. Minn dakinhar bosta dixxipli tiegħu telquh ma baqgħux imorru warajh. Imbagħad Ġesu qal lit-tnax: tridux titilqu intom ukoll. Wieġbu Xmun Pietru qallu: mulej, għand min immorru? Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. U aħna emminna u għarafna li inti il-Messija l-Ibn ta' Alla. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kull meta mmorru l-quddiesa, aħna nkunu qed nagħmlu att ta' ringrazzjament. Jiġifieri, kull meta nitolbu t-talba tal-quddiesa, naqsmu l-ħobs, l-Ewkaristija u l-kelma, lil Alla nkunu qed ngħidulu grazzi. Fil-fatt, is-salm tal-lum qal 4 darbiet edna: x'inrot lill-mulej, x'nagħtih lill-mulej, qal ġid kollu li jagħmel miegħi. Jekk toqgħod tirrifletti ftit fil-ħajja tagħna għalkemm mhux kollox ikun pożittiv, però hemm ħafna affarijiet li għalihom lil Alla li jridu ngħidulu irrodlok ħajr, nirringrazzjak. Interessanti li dak li qed jiġri fil-Knisja tal-bidu, l-Atti tal-Apostli, qed jiġri bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Ħafna nies qed jirritornaw, qed jiġu għand Alla. Il-familja ta' Alla qed tikber. Il-ħeġġa lejn Alla qed tiżdied għal ħaġa waħda biss: għax taw spazju lill-Ispirtu ta' Alla, l-Ispirtu Santu. Meta tħalli l-Ispirtu Santu jaħdem fik, jagħmel il-mirakli.
meta tagħti spazju lill-Ispirtu li rċevejna fil-Magħmudija l-Griżma, l-Ispirtu Santu jagħmel minna ħolqien ġdid. Illum qed naqraw l-aħħar biċċa minn Vanġelu prezzjuż. Il-kapitlu 6 ta' San Ġwan għaliex prezzjuż? Għax dan l-uniku evanġelista li ma jirrakkontax l-aħħar ċena. L-aħħar ċena, l-ikla, danu ġismi u danu demmi. Waqt li s-sinottiċi, San Mattew, San Marku, San Luqa jirrakkontawa fid-dettall, San Ġwan jiddedika l-kapitlu 6, iktar minn 60 vers biex jgħidilna din il-verità. Hemm żewġ veritajiet kbar, illi aħna se jkollna il-ħajja bil-kotra, u mbagħad min jiekol minn dal-ħobs jgħix ma jmutx. Ħanġbru dawn iż-żewġ kelmiet. Il-qawwa tal-Ispirtu qed tħalli lil Ġesu jagħtina kliem li huwa Spirtu li jagħti l-ħajja. Ant min immorru. Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Għax il-kliem huwa spirtu u verità, il-kelma talla. Int għandek il-kelma li mhix it-paċ ta' barra, li mhux il-messages li nirċievu fuq is-social media jew il-messaġġi l-oħra, illi xi kultant itaqlulek rasek u jbatlulek qalbek. Int għandek kelma li għax kelma ta' spirtu tal-Ispirtu u mhux tal-ġisem li jispiċċa u tal-affarijiet li hawn madwarna li għandhom bidu se jkollhom tmiem, dil-kelma tatini l-ħajja. Il-ħajja u l-ħajja fl-Ispirtu, il-ħajja ta' dejjem. Nispiċċa. Jekk din il-ġimgħa smajna l-qari mill-Vanġelu ta' San Ġwan u qed jagħtina 4 garanziji, kważi l-nies ma nafx bdew jifhmuh u jgħidilhom min jiekol minn dal-ħobs ikollu l-ħajja. U jerġa' jirrepetilhom. Missirietkom kielu l-manna fid-deżertu mietu, jien nagħtikom ħobs mis-sema. U min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Smajta kemm tgħix? Ejwa ħbib tiegħi. Il-quddisa hija l-ikbar rigal. Irroddu ħaj lill-Alla, nisimgħuha sew, impoġġu l-fidi ħalli ma nlaqtux iċ-ċanfira li qal Ġesu intom fidi m'għandkomx, intom titqarbnu imma fidi m'għandkomx, intom tistgħu tmorru l-knisja imma fidi m'għandkomx, intom waqajtu fil-bruda għax ħeġġa fil-fidi ma kellkomx. U Ġesu qed jgħidilna li kelli niklu mill-mejda tad-dar isir metabolizmu jinbidel fina, walla ħares ma tikolx. Li kelli niklu mill-mejda tad-dar jinbidel fina u jagħtina l-għajnuna li għandna bżonn jekk niklu sewwa. Min-naħa l-oħra, li kelli niklu minn fuq l-altar, minn fuq il-mejda tal-altar, jibdilna fih. Min jiekol minn dal-ħobs l-Ewkaristija jgħix għal dejjem. Għaliex? Għax Alla ma jmutx. Allu mħabba, l-imħabba ma tmut qatt, aħna nieħdu sem minn din l-imħabba u min jieħu mill-Ewkaristija qed jieħu l-ikbar mediċina. Ngħidula il-mediċina tal-immortalità. Dak il-ħobs li jagħti l-ħajja. Fuq din l-art iqarribna, jaqadna ma' Alla u jlestina biex il-ġenna nkunu nistgħu ngħixu miegħu fis-sliem għal dejjem. Imqanqlin minn din il-kelma li tagħti l-ħajja, irresqu issa lil mulej it-talb u l-intenzjonijiet tagħna.
għall-iskfijiet biex bħal Pietru jistqarru l-fidi tagħhom fi Kristu u jmexxu l-poplu tiegħek avdat fidejhom bil-qawwa tal-kliem tal-ħajja ta' dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li ħallew il-Kristu biex jerġgħu jilqgħu l-istedina tiegħu għax il-kliem tiegħu huwa spiritu u ħajja Ismana nitolbu. nitolbuk mulej. Għal morda fl-isptarijiet biex fil-waqt li ġorru bil-fidi il-pis ta' tbatija jirringrazzjawk għal kemm ġejt għamilt permezz tagħhom matul ħajjithom. Ismana nitolbuk mulej. Għalina biex ma nilkowx il-Kristu b'nofs kedda imma nkunu kapaċi ninaqdu miegħu f'fema sħiħa. Ismana nitolbuk mulej. Jew nitolbu bl-interċessjoni tal-Madonna. Jekk il-ħadd huwa jum il-mulej u għada jum ir-raj tajjeb ħanitolbu għal vokazzjonijiet, is-sibt huwa l-jum iddedikat lill-Madonna li turina l-jum tal-ħadd, li turina lil Ġesu. Ħafna nies se jiġu llum bħalma għamiltu intom. Oħrajn qed iseguna mid-dar ma jistgħux jiġu ma maqudin magħna spiritwalment. Ejjew nitolbu f'dan is-santwarju għażiż l-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino għal dawk li ġew jitolbu grazzja u ma qalgħux, għal dawk li għandhom nieshom fl-isptar jew morda spiritwalment, għal dawk li jirċevew riżultati ibes fuq saħħithom, tolbu għaż-żgħażagħ, it-tfal, il-koppji, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-missjonarji u dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħen mulejja l-familja tiegħek ilqa' l-offerta li qiegħda tagħmillek, għatja l-għajnuna u l-ħarsin tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalet u tasal għallejna tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Iż-żuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħ akbar inxandruha f'da żmien fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażin tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien li kien iġġarraf, tagħna l-ħajja fis-safa kollha tagħha. Għalhekk f'dal ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u aħna flimkien magħhom bil-qalb intennulek qaddis. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata minn raj ħibati ħal-ħobs radd il-ħaj qasam tali dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed l-inna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ettaqaf l-imħabba mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Simon Gallia u l-mejtin tal-familja li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn did-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa għal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk u għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġie kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-dubien bħalma naħfru l-minuħati għalih. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna. Inkunu ħilsa dejjem midnub u maħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi tħares lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li trid fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Għatina l-paċi. Mulej Ġesu għamel li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsen u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħen jindawk mistiedna l-ikla tal-ħaruf mulej.
mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulej int Alla l-oli, sultan qawi tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis qawi tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Ejju issa fiskiet nieħdu dak is-salm li beħedna x'inrot lil mulej għal ġid kollu li jagħmel miegħi u li qed jagħmel miegħi bħalissa. X'inrot lil mulej għal ġid kollu li jagħmel miegħi. Sa ħankomplu nirringrazzjaw billi nużaw il-kelmiet ta' Marija. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. U wera l-qawwa ta' drija u xerret il-dawk imkabra f'qalbhom. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ l-lonja batom il-barra b'xejn. Bħalma wiegħed il-missirietna brisq Abram u nislu għal dejjem glorja. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen, nitolbu. Xerred dejjem mulej il-ħnina tiegħek fuq dawk li int salvajt, żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex dawk li jinfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu jġarbu l-ferħ tal-qawmien u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Wara l-barka tal-aħħar se ngħidu t-tlet Ave Marijiet lill-Madonna kif id-devozzjoni xterdet minn hawnhekk permezz ta' Twajba Karmela Grima. U għalhekk ejjew nitolbu għad-unur ta' dawk it-tlet ijiem li l-ġisem ta' Marja dam mitfun fil-qabar huwa propju messaġġ kbir ta' tama. U inkomplu ngħidu r-Rużarju, partikolarment f'dawn il-ġranet ir-Rużarju għal paċi. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja minn li għal-mulej miegħek. Imbirkint fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja minn li għal-mulej miegħek. Imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja minn li għal-mulej miegħek.
imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Flimkien Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Maria jifraħu tenna, Alleluja, għax nagli inti staqlek tkun ommu, Alleluja, il-mewt reba kif kien ħabba,